Ġie ppubblikat it-tender tal-proġett ta' riġenerazzjoni fiż-żona ta' Widbuni f'Birzebbuġa b'investiment ta' madwar 3,500,000 euro. Il-proġett jinkorpora bosta interventi ta' titjib u tisbieħ tul il-medda tax-xatt ta' triq San Patrizju li jinkludu mhux biss tisbieħ tal-istess xatt iżda wkoll iżjed faċilitajiet pubbliċi, kostruzzjoni ta' ġibja, titjib fis-sistema tal-ilma u riorganizzazzjoni tal-bus stops. Dan ħabbru l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo f'kitba fuq il-medja soċjali fejn tenna li r-riġenerazzjoni ta' żoni turistiċi huma eżempju ta' kif intejbu b'mod tanġibbli il-prodott turistiku ta' pajjiżna. F'kumment ma' One News il-Ministru Bartolo tenna li għalhekk il-Gvern se jsaħħaħ l-impenn tiegħu biex ikompli jinvesti fl-inħawi kollha tal-Gżejjer Maltin. L-investiment kollu li jsir mill-Ministeru tat-Turiżmu dejjem isir kemm għat-turist iżda wkoll għall-familji Maltin u Għawċin. U aħna rridu naraw li permezz ta' dan il-proġett li ser jirriġenera il-promenat ta' Birzebbuġa ser nkunu qegħdin naraw li jkun hemm iżjed spazji miftuħa biex igawduhom in-nies. Fl-aħħar mill-aħħar aħna rridu naraw li nollu wkoll il-kwalità tgħixin tal-familji Maltin u Għawċin kollha kemm huma u rridu naraw li l-ġid li jinħoloq mit-turiżmu jintlaħaq minn kulħadd. U nemmnu li f'Malta t-turiżmu qed ikompli jikber, qed ikompli jagħti riżultati, iżda fuq kollox iridu naraw illi nkomplu nsebħu iżjed lil pajjiżna biex inkomplu nattiraw iżjed turiżmu ta' kwalità. Dan il-proġett kien diġà approvat mill-awtorità tal-ippjanar. Dwar dan tkellem ukoll is-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri li sostna li l-Birzebbuġin kienu ilhom jistennew għal diversi snin dan il-proġett. Camilleri qal jidher ċar li hemm impenn finanzjarju biex dan isir.